Is-Soċjetà Santalina l-Banda Duke of Connacht's Own tippreżenta il-Marx tal-Ġimgħa. Merħba fir-rokna il-Marx tal-Ġimgħa. Kemm ilna nagħmlu din ar-rokna fuq is-sit uffiċjali tas-soċjetà tagħna wasalna issa fis-16 Marċ. U fost il-marċi li għamilna f'din ir-rokna għażilna diversi marċi tal-Maġġur Anthony Aquilina li niżlu tajjeb fost il-membri u l-partitari tal-każin tagħna. Bla dubju, meta semmi il-Maġġur Aquilina jibrilla u jispekka dejjem fil-qasam tal-marċi popolari. F'din ir-rokna illum għażilna marċ mill-isbaħ tal-Maġġur Anthony Aquilina li mgħallem tal-1948. Ftit ta' żmien ilu għamel il-kuntatt magħna s-Sur Pio Xkembri li jiġi iben Emanuel Xkembri li għalih kien miktub dan il-marċ mill-Maġġur Aquilina li mgħallem ġillandier, kompożizzjoni ċelebri tal-Maġġur Aquilina li tfakkarna f'dan il-bniedem, is-Sur Emanuel Xkembri, wieħed mill-benefatturi kbar li kellha din is-soċjetà Karkariża. Kien bniedem madut u b'mallem kbir fis-sena tal-bini. Mir-rokna il-Marċ tal-Ġimgħa nippreżentaw il-Marċ li mallem, miktub mill-Maġġur Aquilina kif semmejt fl-1948, irrikordjat mill-banda tagħna, il-Banda Duke of Connacht, fis-sena 1998 taħt it-treġġija tal-eks direttur maestro Andrew Colero.
Dak kien il-marċ li Muallim tal-1948 miktub mill-eks Surmast direttur tagħna il-maħbub Surmast il-Maġġur Anthony Aquilina li ma marċ li jasab irrekordjat mill-banda Duke of Connacht fl-1998 taħt it-treġġija tal-eks Surmast direttur Maestro Andrew Colero. Il-marċ tal-ġimgħa kienet meġġuba lilkom il-preżentatur Daniel Vella, Marchifest Productions, bil-kollaborazzjoni ma' Sur Erek Busuttil, chairperson tal-Kummissjoni Tik fiħdan din is-soċjetà.